U kif wetkom ħanalaq ma' Matteus Grasso. Kif inti, Matteus? Nirringrazzjak, tajjeb ħafna. Tider tajjeb. Tħossa xejn. Isħana, hawnhekk għandkom lejsir ġifieri. Vera. Prosit. Fuq xi xan nitkellmu llum. Illum ħanitkellmu kif ħadd tħossok tider u tiffunzjona aktar żagħżugħ milli inti. Jaqblu ma' xulxin daw għax jekk tħossok tajjeb għax qed tidher tajjeb ħad tiffunzjona aħjar. Chain reaction, eżatt. U mhux ħadd tkellem la fuq ix-xar, la fuq id-dwiefer, laqas fuq il-ġilda, għax mhux is-settur tiegħi. Imma apparti dawk, għax ovvja ma tistax dawk tħallihom barra. Isibu illi min jagħmel exercises dak li jgħidulhom weight training, resistance training, strength training. U min qed jisma' jgħid dak fuq xi jitkellem illum qed jitkellem xi lingwa. M'huwa xejn ta' barra minn hawn ħlief bażikament movimenti sempliċi illi aħna nistgħu nagħmlu kemm mingħajr ebda reżistenza. Jiġifieri pereżempju jistaqas ikollna xejn f'idejna, jew inkella l-aħjar jekk mid-dar eżempju qed nużaw xi fliexken, qed nużaw pereżempju xi żewġ lanet, mhux lanet hawn xejdulhom, tal-ħeddis tad-detergent. Ikollok inti naqra partikolari. L-għandar aħseb tiġi xorta di. Jew fliexkun. U nistgħu nagħmlu movimenti pereżempju sempliċi. L-importanti jkollok bilanċ, ġifieri jkollok it-tnejn l-istess. Eżatt. U dat tip ta' movimenti illi inti qed tħaddem idejk jew saqajk jew il-patata jew qed fejn qed tħaddem bir-reżistenza, isibu l-ħajbnilek dak li bl-Ingliż jgħidulu youthful hormone profile. Jiġifieri, iktar ma jgħaddi żmien illi inti qed tagħmel dat tip ta' exercise, meta jistudjawlek il-hormones, ħajsibu l-hormones jixbħu ħafna iktar li tagħmlu żagħżugħ milli tagħmlu tal-żagħżugħ. Tibqa' żagħżugħ. Issa, pereżempju ġieli semmejna anke hawnhekk fejn tidħol il-menopawża, hemm l-estrogen. L-irġiel iktar ma jikbru fl-età, iktar b'mod naturali inaqsu minn dak li jgħidulu testosteron. Il-koll magħrufin għalihom l-irġiel meta jkunu qed jikbru kemm ikollhom testosteron għoli, ġement il-ġuventur. Iżda tkun tista' diffiċli tikkontrolla anke l-behavior minħabba t-testosteron li tkun qiegħda ma' kullhom kien insomma. U waqt li meta tikber mhux ħaderġa' tiġi daqshekk bla kontroll, jgħidula hekk, però ittejjeb anke t-testosteron tiegħek. Jiġifieri ġieli jsibu anke min illi jkun kważi ma baqax fertili u grazzi għal dat tip ta' training li jerġa' jiġi aktar fertili. Tajjeb kemm nisa u kemm irġiel. Fil-fatt neta anke ma' tobba illi jgħiduli jiena apparti li nħobb nibgħat lin-nies holiday ħalli naqsu mill-kortizol mill-istress, nibatom ma' training għax bit-testosteron li jiġi iktar regolat. Bl-estrogen li jiġi aktar irregolat ukoll. U anka bl-insulina, dik kemm il-darba semmejnija, tajjeb illi aħna meta ħanamlu tip ta' exercise bħal fasting ħajġi effett simili. Ħaniġu aktar tolleranti għall-insulina, jiġifieri aħna inqas ħanżidu ċans, jiġifieri ħanamlu aktar effett, inqas ħajkun hemm probabilità illi inżommu ix-xaħam. Tajjeb, u dak xej wassal. Nafu wkoll illi ġieli kollu min ikun hemm problemi ta' nuqqas ta' fertilità, eċetera, anke minħabba xaħam żejjed. Mhux hekk? La di wkoll, ħatepi ċans dak li jkun anke jkun aktar ċans ta' jekk il-bambin irid ta' xewqat li jkollu. Issa, qed nitkellmu fuq il-hormones. Ma nistgħux ma nsemmux id-dera. Jekk inti persuna tajjeb ħanaqbad miegħek sef, tagħmel l-exercise regolari, għandek ċertu shape, għandek il-posture tajba, għandek il-qada tajba, bla trid. Bla trid. Għax kienet posture ta' noqgħod naqra dar importanti. Illi bla trid, bil-ewwel anke ħadd idher iżgħar u ħadd tħossok iżgħar. Jiġifieri anke din nixtieqhom jippruvawha mid-dar jekk iridu. Jekk aħna sempliċiment nagħmlu wara ta' saqajna il-heels l-arqub bil-Malti dik. Jekk noqgħod bl-arqub jiena dritt mal-ħajt tal-imot li anke rasi qed imiss mal-ħajt, mill-ewwel ħadd tibdel il-burdata. Isibu illi għax sempliċement l-ispina tiegħek dritt tajta. Veru, ta' ħassejtek aħjar, tidher aħjar u ħaġa ġib l-oħra. Tajjeb ġifieri wieħed mill-aqwa psikologi li jeżistu, motivator, eċetera, jismu Tony Robbins dan, da dajlu magħruf snin kbar ġifieri. Illi da fil-nies ikunu kwieti fli qabel għaqdu ċaxpu. U inti anke jekk m'għandekx raġuni għalfejn jiċċabċab. Aw Malta jgħidulek isek iblaħ, tajjeb? Contagious, contagious. Fil-verità, meta inti anke l-ebda raġuni taqbad tagħmel movimenti li jferħuk, ħadd tifraħ. Serotonin ħiet itlalek. Dik ukoll, dik bl-exercise serotonin kemm ħadd itjib ukoll. Mela, jekk qed tħossu aktar kuntent, jekk qed tidher aħjar, jekk minn ġewwa qed taħdem aħjar, bla ma trid ħadd tkun iktar żagħżugħ. Però mhux biss. Meta aħna b'dak tip ta' training qed inżidu it-toning, dak it-toning ħajżommilna il-metabolizmu għoli. Biex bekk anke naffordjaw, ara kemm sabiħa di Stef. Iktar ma nikbru, inqas inkunu naffordjaw li niklu,
Anzi, pjuttost in-natura di natura tibda tnaqqaslek inti l-aptit. Pero anka min imur xi holiday, jew min iħobdi jikol daqsxejn aktar. Għax qed tagħmel dat tip ta' training, għax inti l-metabolizmu qed iżommu għoli, ħadd innota illi m'intix qed titqawwa daqs meta jew bħal meta ma tkunx tagħmel dat tip ta' training. Għax jaħraq iktar malajr. Għax inti isek għandek dak l-apparat li fil-verta mu apparat xejn huwa biċċa laħam illi inti għandek ma' ġisna kollu grazzi għal dak it-toning li qed iżżid biżmien. Illi dan ħajbqa' jaħdimlek anka matul l-irqat. Mela għal xejn noqogħdu nibsu ċertu arloġġi li jgħidli b'dan il-workout għamilt 200 kalorija, illum 300. Għax fil-verità mhux kemm taħraq dak il-ħin l-aktar li jgħod. Inti x'inti tagħmel bħala exercise ħalli hu jibqa' jaħraqlek anka matul il-lejl. Taf li dejjaqni dak kien jiena qatt ma qaqqas li kieku għandi bżonn, għax nara qabdek ċertu stress u tension. Jiġifieri inti ma lħaqthomx illum inħoss illi ovvjament il-ġisem hekk titfgħu taħt stress u tension dawn l-affarijiet kollha li qed issemmi inti kollha se jonqsu. 100%. Għax l-istress huwa l-ikbar killer tal-bniedem. Naqbel miegħek u jiena fil-fattika ma ħobbix laqqas, għar minn hekk ħanati parir. Jiena nara nies illi qed jagħmlu training u b'daħlitilhom koll. Ejwa saħħa m'għandekx il-mobile fuqek, ħadd ħalli ħedoqlok minn fuq l-arloġġ. Kun qed tieħdu miegħek kull imkien, veru. Għandek nofsi għalik jaħasra, għamlu d-disturb xi ħaġa. Mid-darba u elf. Parole sante. Jekk inti xogħolok tabib jew inti xi emergency profession, nifhem u ejja, tibqa' xogħol. Imma l-bqija ħallihom jistennew in-nies. Mhux hekk. Għandek nofsi għalik. Għax kif qed ngħidu kif qed tajjeb ħafna inti Stef, jekk ħadd tkun moħħok iktar ħadd istressja ruħek. Ara naqra qas għandi nofsi għalija jien. ħad iġġenna. U ma jsostnik xejn, l-exercise ma tkun qed tagħmel sew, l-anki jekk tiekol ma jsostnikx sew l-ikel, jiġifieri għandek repercussion. 100%, ġifieri jiena naf li kuna ħafna nies jarawk ukoll Stef, ħa nagħtihom parir, ma jiklux waqt li qed jaraw il-programm. U ħa ngħid għalfejn. Għax hekk inti qed tiekol qed tara l-programm, laqqas ġismek, moħħok mhu jirreġistra kemm qed tiekol u x'inti. Ma jikkonċentrax fuq l-ikel. Xejn, u lan fosthom daw illi jkollok xi kaxxa musa qota nagħmel reklami ta' xiex, jew xi vażett u inti tibda nieżel. Waqt li qed tara l-Stef, tajjeb, ara x'għamilt bidi, u il-periklu l-ikbar ta' dawn l-affarijiet li huma mimlija zokkor huwa illi ġisimna laqqas jgħidlek intlejt. Ikollok aptit aktar u aktar. Waqt li kieku pereżempju jiena għandhom xi felli kbir dulli għatejt kemm għandhom nikol minna ħanieħu naqra break. It-zokkor laqqas għandu sinjal li jagħti lil-moħħ li kiel biżejjed. Kważi rridu niddardru. Għalhekk ħażin it-tnaqqir. Għalhekk ħażin it-tnaqqir ukoll u tnaqqir quddiem it-television. U anything, ġifieri inti it-television huwa aktar tradizzjonali x'qiegħdkom da bil-qiegħda tnaqqaru qed tara. L-ar, insomma. Issa, it-zokkor ukoll x'jagħmel? It-zokkor ħajxejjaħna. Jiena ma nafx professjonist wieħed illi jgħidlek għall-professjoni tiegħi kemm huwa ħered tieħu zokkor. Il-gajni? Le. Il-coach ta' training, le, il-nutritionist, le, il-dentist, le. Mem lebda raġuni li fal daqxej ftit sekondi fuq l-sin li nieħdu t-sokkor. Imma nifhem ħafna.